Jissoktaw l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta mal-ħowda li seħħ il-ħamis filgħodu fl-ajruport. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija komplit tinterroga għadd ta' persuni, madankollu sorsi qrib l-investigaturi qalu lil One News li għalissa din jistennew li jaslu r-riżultati tad-demm qabel ma jkunu f'pożizzjoni illi jresqu xi nies il-qorti. Minn fuq il-post fejn seħħ il-ħowda il-Pulizija elevat diversi traċċi tad-demm illi kien hemm kemm fil-karozza tal-vittmi kif ukoll fl-akwati ta' fejn seħħ il-ħowdab. Fil-ħowdab tal-ħamis fil-mira kien impjegat tal-White Taxis Amalgamated Lewis Samut ta' 64 sena minn Marsa. Samut kien għadu kemm ġabar 80,000 euro fi flus kontanti minn fera ta' bank illi hemm fi Sky Parks. Bħalma jsir kull nhar ta' ħamis il-flus kienu se jitqasmu lix-xufiera tat-taxis. Jidher għalhekk li ż-żewġ ħallelin kienu jafu eżatt il-passi ta' Samut u l-ħin eżatt ta' x'kien jiġbor il-flus. Iżda wara dan il-hold-up mistennija ssir bidla fil-mod ta' kif jitqasmu l-flus lix-xufiera, kif ukoll it-tqassim tal-flus missa ssir nhar ta' ħamis biss iżda il-ġranet u l-ħinijiet jinbidlu kull ġimgħa. Il-hold-up seħħ ftit momenti biss wara illi Samut ħareġ mill-bank u daħal f'karozza misjuqa minn Joseph Magro ta' 77 sena minn Ħall-Qormi. Dak il-ħin karozza mblukkat lit-taxi b'wieħed mill-ħallelin jispara tir u jolqot lil Magro bil-ħallil ieħor jipprova jisraq il-pawċ li kien qed iġor Samut u li fih kien hemm il-flus. Intant Lewis Samut kien il-vittma ta' hold-up simili 7 snin ilu. Fit-22 ta' Ġunju tal-2006 Samut kien għadu kemm ħareġ mill-bank f'Ħalluqa fejn twaqqaf minn karozza fit-triq Dun Pawl f'Ħalluqa stess u minna ħarġu żewġ ħallelin m'għamda armati. Dakinhar insterqu 28,000 euro li wkoll kienu se jitqasmu lix-xufiera tat-taxis.